L-entità governattiva Infrastructure Malta għaddejja bix-xogħlijiet fuq l-ewwel proġett mill-inizjattiva tagħha favur tisbieħ u titjib kif mitlub mill-kunsilli lokali. Ix-xogħlijiet qed isiru fit-triq li taqqat il-lokalitajiet taż-Żejtun u Ħażabbar. B'investiment ta' 10 miljun euro, l-inizjattiva Vjal Kulħadd taħdem mal-kunsilli lokali madwar il-pajjiż biex it-toroq ikollhom dera kif inhu mixtieq mir-rappreżentanti taċ-ċittadini fil-lokalitajiet rispettivi tagħhom. Lan ta' dan il-proġett bejn Ħażabbar u Żejtun u li jiżviluppa rotta sigura u aktar aċċessibbli għal mixju roti minn barra aktar titjib fis-sigurtà u l-aċċessibilità tat-triq. Il-proġett mifrux fuq kilometru se jara s-siġargu l-dura preżenti jiġu integrati ma' diżin il-ġdid waqt li se jsir xogħol ta' manutenzjoni fuq il-ħitan tas-sejjieħ. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol, il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta spjega l-importanza tal-estetika tat-toroq. Sabiħ ħafna bħalissa għaddej ukoll proġett ta' tisbieħ f'din it-triq permezz ta' ġebel tas-sejjieħ għax nemmnu li l-estetika tat-toroq ukoll hija importanti biex tħeġġeġ il dak li jkun flok juża l-karozza juża ir-roti jew inkella jimxi f'daw it-toroq. Preżenti wkoll kien hemm is-Sindku taż-Żejtun John Naġus u dak ta' Ħażabbar Jorge Grek fejn esprimew l-importanza ta' din it-triq li taqqat iż-żewġ komunitajiet. Aħna bħala Kunsill Lokali Żejtun ilqajna dan il-proġett Vjal Kulħadd li hija xi ħaġa pożittiva fejn qed ittina ċans Infrastructure Malta li nużaw it-toroq tagħna għal annobbli jew biex nimxu jew inkella biex imorru bir-roti. Propju issa li wara 5 snin li introduċejna wkoll it-tħawil tas-siġar tul it-triq kollha, issa ser tiżdied il-karreġġjata għal żona pedonali u żona għaċ-ċiklisti flimkien ovvjament mal-karreġġjati aċċessibbli għal vetturi, se nkun qegħdin naraw l-użu massimu ta' din it-triq biex tkun tista' titgawda minn kulħadd.